Melanie Odolin, illum hija ġurnata importanti ħafna għalikom fejn qegħdin titolbu lill-Alla biex ibierek l-imħabba ta' bejnietkom. U Alla laqa din it-talba tagħkom. U Alla qal iva permezz tal-Knisja tiegħu biex ibierek din l-imħabba li hu stess kien żerra fil-qalb tagħkom. Nħulilek Melanie b'Marti u nwedek li nżomruhi fidillek fir-ris it-tajjeb u l-ħażin. Fil-mart u fis-saħħa u li nħobbok u nirrispettak tul ħajti kollha. Yeah!